Wara ġimgħat ta' taħriġ intensiv 24 persuna għamlu dik li magħrufa bħala l-Passing Out Parade biex issabdew karriera ġdida bħala uffiċjali korrettivi fiħdan l-Aġenzija għas-Servizzi Korrettivi. Il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà u x-Xogħol Byron Camilleri awgura lil dawn l-uffiċjali filwaqt li saħaq l-importanza li x-xogħol tagħhom ikun mibni fuq id-disciplina u r-rispett. F'messaġġ lil dawn ir-rekluti il-Ministru Camilleri enfasizza wkoll ir-responsabilità li ġib magħha din il-karriera u li l-uffiċjali korrettivi qed iġorru mhux biss ir-responsabilità temilhom, imma responsabilità istituzzjoni sieħa. Sostna li l-ordni fil-faċilità hija importanti ħafna iżda fuqha tittinbena ħidma biex ir-residenti tal-faċilità li jkunu qed jiskontaw is-sentenza tagħhom jerġgħu jintegraw fis-soċjetà. Il-qajna 24 membru ġdid fi ħdan l-Aġenzija Servizzi Korrettivi. Tlabthom sabiex jimxu b'integrità, b'rispett, b'dinjità, kif ukoll li jżommu l-ordni, però wkoll jaħdmu fuq ir-reabilitazzjoni sabiex meta dawn il-persuni jirtornaw lura fis-soċjetà ikunu persuni oħrajn. Però wkoll qed kif dan il-gvern mhux biss saħħaħ il-kundizzjonijiet u d-drittijiet tagħhom, imma ser ikompli jinvesti fihom. Għaliex nemmnu fil-ħaddiem u ser nibqgħu ninvestu fil-ħaddiema tagħna. Filwaqt li tfisser bidu ta' karriera ġdida, il-Passing Out Parade tasal ukoll fit-tmiem ta' proċess twil u rigorus ta' reklutaġġ li jinkluda diversi stadji. Il-grupp ta' 24 jinkludi 19 ir-raġel u 5 nisa li ġew magħżula wara li wrew l-ogħla livell ta' dabbiltà għal responsabbiltajiet marbuta ma' din il-kariga. Il-kurrikulu kopra sistemi ta' servizzi korrettivi, rwol uffiċjali korrettivi, aspetti ta' psikoloġija u taħriġ fiżiku fost oħrajn. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Aġenzija għas-Servizzi Korrettivi Christopher Sigersma irrimarka li l-parata tal-eluq tat-taħriġ mhijiex sempliċement konklużjoni ċerimonjali, iżda l-bidu ta' responsabilità professjonali u tampenn lejn vokazzjoni komplessa u profondament umana. Hija karriera professjoni li tista' toffri ħafna sodisfazzjon li apparti li taħdem biex ovvjament inżommu il-pajjiż iktar sigur, naħdmu biex il-persuni li jiġu għandna noħorġuhom minn hawn persuni riformati, persuni aħjar.